Daniel Micallef dejjem ra kif jagħmel biex jimxi lejn it-triq tal-ferħ. Kien b'dan il-mod li l-eks Ministru Laburista Daniel Micallef ġie deskritt waqt l-omelija tal-funeral tiegħu mill-isqof George Frendo. L-isqof Frendo qal li kull persuna tqis lil Daniel Micallef bħala persuna ta' prinċipju u persuna twajba. Fil-fatt, u ma kienx biss tabib maħbub minħabba l-professjoni tiegħu iżda wkoll magħruf għall-empatija li kien juri lejn ħaddieħor. Preżenti għall-funeral tiegħu kien hemm bosta qraba fosthom is-seba' uliedu, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċ Kalaxxone, il-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-Presidenti Emeriti Mary Louise Colejro Preka u George Abela, l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia u Deputy Speaker David Aġus fost persuni distinti oħra. Preżenti anke s-Sindku tar-Rabat u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. It-tabib Micallef kien jiddeskrivi lilu nnifsu bħala ambjentalist u serva fi żminijiet turbolenti tal-Partit Laburista tas-snin 80. Għalkemm ħafna kien jiġbed simpatija u jibqa' magħruf ukoll għad-deċiżjoni li kien ħa wara l-elezzjoni tal-1981 meta kien iddikjara s-siġġijiet tal-Partit Nazzjonalista bħala vakanti. Dan minħabba li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet ibbojkottjat il-Parlament minħabba li l-Gvern ta' Mintoff ma kellux maġġoranza ta' voti. F'intervista mat-Times ftit ta' snin ilu u kien iddeskriva lilu nnifsu bħala kosmopolitan. It-tabib Rabti kien elett fil-Parlament 5 darbiet.